22 ta' frar, il-Katedra ta' San Pietru. X'aktarx li din il-festa bdiet tiġi ċċelebrata kull sena mill-bidunet tal-Knisja, f'tifkira tal-ġurnata li fija San Pietru għamel l-ewwel ċerimonja reliġjuża hekk kif wasal Ruma, xi 11 il sena wara li Ġesu tela s-sema. Kittiba tal-istorja jaffermaw li San Pietru qabel ma mar Ruma kien diġà waqqaf is-sedi tiegħu f'Antjokja. Antjokja dak iż-żmien kienet il-kapitali tal-Vant. San Girgor il-Kbir jgħid li l-prinċep tal-Appostli kien isqof ta' dik il-belt għal 7 snin. Huwa fatt ukoll ibbażat fuq il-kunsens unanimu tal-kittieba nsara tal-qedem li San Pietru kien ukoll Ruma u waqqaf il-Knisja hemmhekk. Madankollu huma baqax kontinwament Ruma billi għal xi waqtiet kellu spiss ikun bnadi oħra minħabba l-ħidma apostolika tiegħu. Fil-Vatikan hemm siġġu sempliċi bid-dirajn magħmul mill-injam tal-ballut u li żmien wara kien ġi msebbaħ pannelli tal-avorju. Dan is-siġġu sedes ġestaturja jinsab ippreservat ġo kaxxa kbira tal-bronz iddeżenjata minn Bernini u tinsab imqiegħda fil-għoli mal-ħajt. Fl-1867 dan is-siġġu kien ġi espost għal venerazzjoni tal-fidili biex jiġi ikkommemorat it-18 il-ċentinarju mill-mewt ta' San Pietru. Biżmien, il-Knisja bdiet tara fis-siġġu ta' San Pietru simbolu tal-awtorità tal-Papa, jew fi kliem ieħor l-aqda tal-Knisja mal-Papa suċċessur tal-Apostli. U għalhekk, f'dan il-jum tħeġġeġ il-fidili biex isaħħu il-fedeltà tagħhom lejn il-Papa u biex jitolbu għalih. Fl-imoddi, il-festa li tfakkar l-awtorità pontificja ta' San Pietru kienet tiġi ċċelebrata f'żewġ dati differenti. Fit-18 ta' Jannar, fġieħ il-pontifikat tiegħu f'Ruma, u fit-22 ta' Frar, fġieħ il-pontifikat tiegħu f'Antjokja. Fil-riforma tal-kalendarju universali tal-Knisja li saret fl-1969, dawn iż-żewġ festi inġabru festa waħda. Qari mid-diskorsi tal-Papa San Iljun il-Kbir. Minn fost kulħadd, Pietru waħdu ntażel u tqiegħed fuq il-ħidma għas-sejħa tal-ġnus kollha, fuq l-Apostli kollha u fuq il-missirijiet kollha tal-Knisja. Għalkemm ħafna huma s-saċerdoti u ħafna r-rajja fil-poplu ta' Alla, sewwa sew huwa Pietru li jmexxi lil kulħadd taħt il-mexxej il-kbir li huwa Kristu. Eżis, kemm huwa kbir u tal-għaġeb is-sem li Kristu oġbu jagħti lil dan ir-raġel mis-seta tiegħu stess. U jekk Kristu oġbu wkoll jagħti sem minn din l-istess seta tiegħu lill-Apostli u l-mexxejja l-oħra. Jekk huma ċaħadx jagħti lill-oħrajn sem minn dak li għandu hu, huwa qatt m'għadhom xejn jekk mhux permezz ta' Pietru. Ġesu qal lil Pietru, jiena nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smewwiet, u kull ma torbod fuq l-art ikun marbut fis-smewwiet, u kull ma tħoll fuq l-art ikun maħlul fis-smewwiet. Il-jed ta' din is-seta' għadda wkoll l-Apostli l-oħra. Il-kmand moti b'dan id-digriet twassal ukoll il-kapijiet kollha tal-Knisja, iżda mhux ta' xejn tħalla fil-ħsieb ta' wieħed dak li ġi ikkmandat lil kulħadd. Ġi wkoll f'dat mod speċjali lil Pietru għax Pietru huwa l-mudell li lejh għandhom iħarsu l-mexxejja kollha tal-Knisja. Ma kienx is-soltu li Ġesu ibiddel l-ismijiet tad-dixxipli tiegħu barra mill-laqam li ta' l-uliet Zebedew u uliet ir-rat. Qatt ma ta' isem ieħor, biss lil Xmun biddillu ismu
u sejjaħlu kefas. Dan l-isem aktar il-qoddim ġi maqlu bil-Grieb bħala Petrus u bil-Latin bħala Petrus. U dan ġi maqlub mhux għax kien isem, imma għax kien mandat li Petrus irċieva mingħand il-Mulej. Dan l-isem Petrus baqa' jidher spiss fil-Vanġelu u spiċċa biex biddel l-isem oriġinali ta' Xmur. U jiena ngħidlek, inti Petru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi, u s-settat tal-infern ma jelbuwiex. Jiena nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smewiet, u kull ma torbod fuq l-art ikun marbut fis-smewiet, u kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smewiet. Matteo kapitlu 16, versi minn 18 sa 19. Papa Franġisku f'silta mill-ewwel omelija tiegħu meta leħaq papa, ġifieri fit-19 ta' Marzu tas-sena 2013, qal dan li ġej. U minnu li Ġesu Kristu lil Pietru taħ f'idejh is-seta. Imma x'seta hi din? Wara l-mistoqsija tripla li Ġesu jagħmel lil Pietru dwar l-imħabba, tasal l-istedina tripla. Ira il-ħrief tiegħi, ira in-naċ tiegħi. Ma ninsew qatt li s-seta vera hi s-servizz u li anki l-Papa biex iħaddem is-seta tiegħu irid jidħol dejjem iżjed f'dak is-servizz li għandu l-quċċata kollha dawl tiegħu fuq is-salib. Tajjeb, li f'dan il-jum nitolbu b'mod speċjali għall-Papa. Nitolbu għall-bżonnijiet, għall-protezzjoni u għall-qdusija tiegħu, kif ukoll skont l-intenzjonijiet li huwa għandu. Ma ninsewx nitolbu għall-Knisja kollha biex tibqa' fidila lejn is-suċċessur ta' Pietru u faqda miegħu taħdem u sservi lil kulħadd fuq l-eżempju tal-Iben t'Alla li ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għall-kotra. Talba, Mulej Ġesu Kristu, int waqqaft il-Knisja tiegħek fuq il-blata tal-fidi ta' San Pietru. Għamel li ħadd u xejn ma jkun il-kawża li jdajjef jew ixejjen il-fidi tagħna. Inta żied li San Pietru biex ikun l-ewwel wieħed li jmexxi l-Knisja tiegħek u tlab taleh biex il-fidi tiegħu ma tonqos. Wettaqna fl-istess fidi u saħħaħna fil-fedeltà tagħna lejn il-Papa, is-suċċessur ta' Pietru. Amen.